Il-Ministeru għat-Trasport ħabbar pjana l-interventi f'toroq sekondarji biex titjib il-konnettività, s-sigurtà u l-aċċess bejn diversi lokalitajiet. Il-pjan jinkludi twesseħ ta' partijiet minn toroq li bħalissu ma' dojoq wisq biex jgħaddu żewġ vetturi. F'konferenza fi triq Bur il-Kbir fis-Siġġiewiet ħabbar li x-xogħol fuq din it-triq jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla, segwit minn intervent fi triq l-imqabba biex jiġi evitat fixkil żejjed fit-traffiku. Is-sena d-dieħla mistenni jibda wkoll ix-xogħol fuq triq id-daħla ta' San Tomas bejn iż-Żejtun u Witrajn, filwaqt li għaddej jinstudja l-intervent fi triq tal-Miżieb u t-Tella tax-Xemxija, rotot importanti għal-Mellieħa, b'enfasi fuq il-protezzjoni tal-ambjent. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet qal li ġew identifikati toroq li jeħtieġu titjib biex jiżdiedu s-sigurtà u l-aċċessibilità. Sigurtà u aċċess għan-nies. Dan l-eżerċizzju mhux sempliċement qed tinwessaw it-toroq, imma qed naqbdu toroq illi diġà għandhom numru konsiderevoli ta' karozzi llum il-ġurnata saru qishom arterji. Tista' tgħid. Ħanibdew b'daw biex naraw illi ikun iktar safe biex ngħaddu fit-toroq tagħna u tkun iktar faċli. Steve Lul, il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta li se tkun responsabbli mill-proġetti, qal li dan ix-xogħol meħtieġ biex daw kollha li jgħaddu minn dawn it-toroq ikunu jistgħu jagħmlu dan b'mod effettiv u sigur. Spjega li dan ix-xogħol se jkun qed isir b'mod li jnaqqas kemm jista' jkun inkonvenjenti għal min bħalissa jgħaddi minn dawn it-toroq. Għal-konferenza attendew ukoll rappreżentanti mill-Kunsilli tas-Siġġiewi, iż-Żejtun u l-Mellieħa, lokalitajiet fejn se jsiru dawn ix-xogħlijiet.